L-Standing Committee tal-Assemblea Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa tlaqqa f'Malta. Il-Kumitat jinkludi 60 membru parlamentari mis-46 stat membru li jiffurmaw il-Kunsill tal-Ewropa. Preżenti għall-konferenza f'Malta l-kapijiet tad-delegazzjoni ta' kull pajjiż, il-kapijiet tad-9 komitati fiħdanu u l-kapijiet tal-5 gruppi politiċi li jiffurmawh. Indirizza lil dawk preżenti d-Deputat Prim Ministru, Ministru għall-Affarijiet Barranin u Turiżmu Ian Borg. Fil-kuntest ta' diversi kriżijiet u konflitti madwar id-dinja, Dr. Borg qal li l-Kunsill tal-Ewropa jrid ikompli juri appoġġ mal-Ukrajna. Hemm fejn qal li hu l-aktar evidenti li qed jitnaqqru l-prinċipji ewlenin. Dr. Borg iddikjara li Malta se tkompli żżomm dan il-konflitt fuq nett tal-aġenda tagħha. Id-Deputat Prim Ministru qal ukoll li Malta se tpoġġi l-protezzjoni tat-tfal mal-prijoritajiet ewlenin tal-Presidenza tagħha għax qal li soċjetà li tinvesti fit-tfal hi waħda li tinvesti fil-paċi u f'ġejjieni aktar uman, sostenibbli u inklusiv. Qal li Malta se tħabbrek ukoll biex tindirizza d-diżinformazzjoni, biex jitkattar l-arfien diġitali u biex tkun imħarsa l-libertà tal-espressjoni. Id-Deputat Prim Ministru ħasem fi skambju ta' fehmiet u wieġeb għal domandi dwar diversi temi. Missaltna ta' dritt, x'għamilna fuq il-qtil tal-ġurnalista Defni Caruana Galizja, l-Ukrajna li tibqa' priorità u x'inhuma l-prioritajiet ta' pajjiżna. Naħseb illi għandna opportunità biex kif għamilna f'organizzazzjonijiet oħrajn bid-diplomazija u allura l-politika barranija tagħna Malta tagħmel unur lil niesa bil-politika li ħankunu qed inresqu l-qudiem. Min-naħa tiegħu l-Speaker tal-Kamra tad-Deputati Angelo Farrugia qal li l-Presidenza Maltija għandha tagħti widen lil vuċi tan-nies u tqiegħed id-dinjità tal-bniedem fil-qalba tat-tfassil tal-politika Ewropea. Fid-diskors tiegħu il-President tal-Assemblea Parlamentari tal-Kunsill tal-Ewropa, Theodoros Rousopoulos, aċċenna wkoll għall bżonn tal-għajnuna umanitarja f'Gaza.